Se nkunu qed insegwu intervista ma' Ahmed, isem fittizju li tajna lil Sirjan li għal dawn l-aħħar 28 sena kien jgħix f'pajjiżna. Iżda li kellu jmur lura fis-Sirja sabiex iġib lura lil familtu wara li s-sitwazzjoni fis-Sirja reġgħet eskalat. Din hija s-sitwazzjoni fis-Sirja llum. Ahmed għalinna kif wara li s-sitwazzjoni fis-Sirja deret li se tibda ġejja l-aħjar dan ma kienx il-każ. Fil-waqt li għalinna li din mhix ħlief kwestjoni ta' reliġjon. Daw deħlin ġo djar, kull min mhuwiex Musulman Sunni, kull min mhuwiex Musulman Sunni, joqtlu tfal, joqtlu n-nisa, qatla kbira għamlu bejn nies. Stqarmana kif jinsabu mingħajr affarijiet bażiċi, hekk kif m'hemmx ikel, ħalib tfal u lanqas għajnuna medika, hekk kif huma daħlu fl-isptarijiet u qatlu lit-tobba. Għandi koġin tiegħi qed jopperawh, nies studenti qed jistudjaw għal-tobba, ġifieri għadhom laqqas huma laqqas ma spiċċawx mill-istudju tagħhom, ġifieri suppost ma jistgħux jibdew jaħdmu, ma m'għandniex. L-inkwiet ta' Ahmed jibqa' l-familja li mara li sabiex iġibhom lura lejn Malta wara li martu marret tara l-qraba tagħha. Iżda issa qed jgħixu forrur. Għalina kif huwa ilu jgħix f'Malta għal 28 sena u wuliedu huma Maltin. Għalina wkoll kif m'hemm ebda konnessjoni u qed juża apparat speċjali biex ikun jista' jikkomunika, tant li anke l-intervista b'mod telefoniku ġiet interrotta. Għandi hawnhekk miegħi it-tfal tiegħi, żewġ it-tfal Maltin, għandi l-missieri l-ommi, għandi tfal ħadthom ir-raħal miegħi rnexxieli nieħodhom man-nisa, qegħdin ġo barriera hawnhekk kelli sajt rnexxieli nieħu generator fil-van biex stajt inkellimkom fuq Starlink għax m'għandniex telefons għatawna m'għandna xejn ta' ħajja. Tkellem dwar kif fis-Sirja qed jinsterqu jiġu maqtula ħafna persuni, saħansitra tfal. Ir-riħa tal-mawt kullum kien għax hemm ħafna nies fit-toroq mejtin m'hemmx min jiġborhom. Emozjonat huwa għalinna kif huma jinsabu f'periklu kbir u jeħtieġu l-għajnuna. Ġifieri daw ġast magna tal-qtil. Jitlu laqas għandhom bżonn jaraw x'għandek bżonn u m'għandekx għax ma jifhmux bl-Arbi. Ġast jitlu, jisirqu, joqtlu, jekk ikun hemm tifla li toġobhom jaqbdu jieħduha bħala slave biex jieħduha għax din il-mentalità tagħhom. Għalinna kif fieħu dawk ta' madwaru tibqa' l-biża' li jiġu maqtula bħalma ġew maqtula ħafna oħrajn. Għandna biża' kbira. Bniedem qed jistenna ħin jew ieħor jekk jitlu ħajotlu l-kulħadd bħalma għamlu. Ahmed għalina kif is-sitwazzjoni hija waħda fejn hemm riħa ta' mewt kullimkien. Ngħidlek ir-riħa tal-mewt kullum kien għax jieħdu n-nies u jieħduhom ġol għalieqi, jisparawlhom iħalluhom hemm. Ġifieri hemm sitwazzjoni vera kera. U għatem jappella l-għajnuna e kif irid iwassal messaġġ. Għandna bżonn l-għajnuna tagħkom ta' l-human right, għandi bżonn jasal dal-messaġġ u nsibu għajnuna.